Proġetti u siti ambjentali f'pajjiżna se jibdew ikunu taħt lajn ta' Rangers ambjentali wara li tnieda proġett pilota b'reklutaġġ ta' 3 uffiċjali. Bħala parti minn dan il-proġett ir-Rangers ambjentali se jingħatalhom taħriġ filwaqt li se jkollhom tarif fuq il-flora u l-fawna lokali. Dan apparti li se jitħarġu fuq ir-regoli marbuta mal-protezzjoni ta' żoni ħodor, l-involviment tal-komunità kif ukoll ir-riski eżistenti għall-ambjent lokali. Ir-Rangers se jaħdmu taħt id-direzzjoni ta' tim xjentifiku ta' Ambjent Malta li huwa responsabbli mill-implementazzjoni ta' proġetti ambjentali f'siti Natura 2000 u żoni rurali oħra. Ix-xogħol ta' dawn ir-Rangers ser ikun ukoll sabiex jassiguraw li jagħmlu jagħtu informazzjoni lill-pubbliku dwar il-biodiversità u l-ispeċi li jkun hemm fl-abitat tal-post konċernat. Joseph De Bono, wieħed mir-Rangers f'dan il-proġett, spjega l-irwol tal-infurzar f'xogħlu. L-aktar ħaġa importanti ħannodikaw lill-poplu u fejn naraw vandalizmu, illegal dumpings, barbecues, campings, off-roadings. Ovvjament xogħolna huwa li nirrapportaw u naraw li kulħadd qiegħed iżomm il-liġi kif inhu suppost. Il-Ministru Aaron Farrugia qal is-sena d-dieħla ser ikun hemm sejħiet għal aktar Rangers ambjentali. Dan huwa l-bidu fis-sena li ġejja l-2020 allura ħanaraw ingaġġi kbar madwar 10 Environmental Rangers li naqdu ma' dawn it-tlieta biex bekk pajjiżna mhux biss ikollu proġetti ambjentali b'saħħithom imma jkollu infurzar b'saħħtu.